Din l-esperjenza vera li għadna kif smajna fil-programm ta' Elizabeth u Felix hija ferm adattata anke dan iż-żmien li qegħdin niċċelebraw il-liturġija fir-Randan matul iż-żmien tas-sena liturġika, il-Knisja jekk tħeġġiġna u tgħin aktar ukoll sabiex aħna nirriflettu fuq il-passjoni, il-mowt u l-qawmien ta' Ġesu u dan xi jfisser ukoll fil-ħajja tagħna. Fil-programm tagħna dejjem nippruvaw nagħmlu dan kollu mill-perspettiva ta' tbatija, l-faraġ fit-tbatija fejn li għalijatina. Pero dell-esperjenza jekk turi ħaġa tant sabiħa hija l-qawwa ta' tbatija illi ssalva. U jekk kien hemm persuna li matul dan is-seklu wkoll tana kidba tant sabiħa fuq dan is-suġġett huwa l-Qdusija tiegħu l-Papa Ġwanni Pawlu II, illi nistgħu ngħidu li f'dan iż-żmien tal-ħajja tiegħu il-Papa qiegħed jgħix dak li huwa stess kiteb fit-Ittra Apostolika fil-11 ta' Frar tal-1984 li kienet is-sena ta' redenzjoni. Meta huwa kitbinna Littra Salvifici Doloris, hemmhekk jitratta tifsira nisranija ta' tbatija umana. Il-Papa jibda r-riflessjoni tiegħu billi jikkwota il-San Pawl fil-Kolossin meta jikteb: Jiena issa nifraħ bit-tbatijiet tiegħi minħabba fikom, għaliex bihom jiena ntemm f'ġismi dak li jonqos mid-tbatijiet ta' Kristu għall-ġisem tiegħu li hu l-Knisja. U allura mill-ewwel il-Papa jiftinna riflessjoni tagħna u dak li rridu nagħmlu aħna llum ukoll fuq nota ta' feraħ. Jikkwotulna l-Pawl li jidinna jiena nifraħ. Dan mhux programm ta' niket, huwa programm ta' feraħ għaliex jagħti sens ġdid ta' tbatija fil-ħajja tagħna. U din ma kienx biex l-esperjenza ta' San Pawl, però matul is-sekli kollha tal-Kristjaneżmu dina saret l-esperjenza ta' ħafna nsara, inkluż ta' dawk li wħud minnhom il-Knisja għarfithom għall-qdusija tagħhom. Insemmu pereżempju l-San Piju tal-Pjagi, li f'waħda mill-ittri tiegħu imur jikteb hekk: Jien m'għandi ebda xewqa li s-salib tiegħi jaħfief, għax għalija huwa ferħ kbir li nsofri ma' Ġesu. Meta naħseb dwar is-salib fuq spallejn Ġesu, inħossni nissaħħaħ u nitenna b'ferħ qaddis. Però dak li ma jidux biss Huna Piju tal-Pjagi, bniedem li miet f'età ta' 81 sena. Il-Knisja dal-aħħar ukoll qed tara fil-Qdusija bil-mod il-mod ta' tifla ċkejkna li mietet fl-età żgħira ta' 6 snin u nofs li kellha kanser u anke kienu qatawla saqajja. U din it-tifla fil-kitbiet żgħar li kienet tħobb tikteb il-Ġesu meta għamlet il-praċett f'waħda minnhom tgħidlu hekk: Ażiż Ġesu msallab, jiena nħobbok ħafna. Irrid noqgħod fuq il-Kalvarju miegħek u nbati bil-ferħ. Dan huwa l-kliem tat-Taljana Antonietta Meo. Hekk huwa daler fil-mulijat li ċkejknin, għaliex biex aħna neħlu tas-sow fil-misteru ta' tbatija, irdu nkunu tas-sow tfal ċkejknin, illi meta niffaċċjaw id-tbatija li ta' diversi, għandna tbatija morali u tbatija fiżika, aħna nistgħu nibdew bil-mod naqrawha u nsibu s-sens tagħha fil-ħajja tagħna. Il-Papa jidilna li jekk hemm ktieb li jitratta ħafna tbatija umana, bla dubju ta' xejn huwa l-Bibja. Għaliex fiha nsibu l-istorja tal-umanità u d-dimalla l-istorja tal-umanità fil-ħajja ta' kuljum. Hemmhekk insibu l-istorja tiegħek b'xi mod u l-istorja tiegħi. Il-Bibja tlaqana ma' diversi mumenti ta' tbatija umana. Diversi drabi nsibu il-periklu tal-mewt, il-mewt tal-ulied b'mod partikolari, il-mewt tal-liben il-waħdini. Id-tbatija li toħroġ f'koppja miż-żewġa li m'għandix tfal, id-tbatija fil-persekuzzjoni, id-tbatija tan-nies li għaddu minnha meta għandhom nostalġija għal art twelidhom, id-tbatija ta' dawk li huma moqqajna ċajt minħabba s-sewwa l-verità, id-tbatija ta' persuni li jħossuhom waħedhom u abbandonati, id-tbatija li toħroġ mir-rimors tal-kuxjenza wara l-bniedem iwettaq id-dnub, id-tbatija li toħroġ meta l-bniedem isaqsi għalfejn min jagħmel il-ħażen jirnexxi u l-innoċenti dejjem jispiċċa jbati. Id-tbatija li toħroġ mill-ingratitudni min-naħa ta' ħbieb u familjari tagħna. Id-tbatija li ġens sħiħ jgħaddi meta jseħħ xi diżastru nazzjonali. Quddiem din id-tbatija kollha li l-Bibja tlaqqana magħha, id-domanda tqum ma' x'inhi din id-tbatija? U l-Papa jweġibna billi jgħidilna li d-tbatija n-nuqqas ta' parteċipazzjoni f'xi ħaġa li hija tajba. Xi tfisser din? Tfisser li Alla jrid fundamentalment dak li huwa tajjeb, Alla ma jridx id-tbatija l-bniedem.
U d-batija hija meta wieħed jiċċaħħad b'mod jew ieħor minn din it-tjubija li Alla lesta għall-bniedem. U għalhekk il-bniedem jibqa' jsaqsi, għaliex il-bniedem huwa għandu l-kapaċità li jitkellem u li jwieġeb għad-domandi tiegħu u li jsaqsi domandi ġodda u jsaqsi il għaliex. Kif kienet tgħid waħda servatalla Benedetta Bianchi Porro, kienet tgħid tissaqsi għaliex xi kultant hija l-ikbar tbatija illi l-bniedem jista' jgħaddi minnha. X'kultant forsi anke inti quddiem it-tbatija tiegħek tgħid imma għalfejn mulej, għalfejn jien wara tanġit li għamilt, għalfejn jien kelli naqlaħħa. L-insaqsu l-għaliex iva xi kultant hija tbatija fiha nfisha. U quddiem din id-domanda diversi kienu dawk illi waslu saħansitra biex ċaħdu l-eżistenza ta' Alla. Għaliex jekk il-ħolqien meta naraw iżbuħija l-perfezzjoni tiegħu faċilment li jiftaħna l-Alla. Meta nħarsu lejn tbatija fil-ħajja tal-bniedem jista' jagħti il-każ illi mhux tiftaħna l-Alla imma li talaqna lih. U allura aħna rridu bħala nsara insibu tweġiba għal din id-domanda. U l-kelma ta' Alla tipprova tagħtina tweġiba bil-mod il-mod. Fl-Antik Testament insibu l-persuna ta' Ġobb illi quddiem it-tbatija li huwa għadda minnha, insibu li kien imdawwar bi 3 ħbieb li kontinwament jagħmlulu domandi u jippruvaw flimkien miegħu jsibu raġuni għalfejn hu kien qiegħed ibati dik it-tbatija kollha. U naraw wieħed mill-ħbieb tiegħu li b'insistenza kbira jipprova jgħidlu illi hu qed ibati għaliex għamel xi ħaġa ħażina. Dik li fl-iskrittura nsibuha fl-istudji bibliċi retribuzzjoni. Iżda Ġobb jibqa' jinsisti bir-raġun kollu għax anke l-kelma Alla tagħtih raġun li hu kien bniedem ġust li le hu m'għamel xejn ħażin, mhux qed ibati għax għamel xi ħaġa ħażina, hu kien bniedem ġust u għandu raġun Ġobb. Ħafna drabi ma rridux impoġġu li tbatija xi ħaġa xi kastik min-naħa Alla. Semaj huwa dnub illi jikkastika lilu nnifsu. U dan nistgħu nifhmuh ħudu pereżempju xi ħadd jabbuża mill-alkoħol huwa hu stess li qed jikkastika lilu nnifsu bil-konsegwenzi li jġib. Meta aħna nagħmlu dnub, id-dnub stess huwa dak li jikkastigana fil-ħajja tagħna. Però l-persuna ta' Ġobb mhix biżżejjed għalina ħudi biex nifhmu verament is-sens veru ta' tbatija. It-tweġiba tagħna insibuha biss fid-dawl tal-imħabba li deret fis-salib ta' Ġesu. Fil-persuna ta' Ġesu niskopru dimensjoni ġdida f'din it-tbatija. San Ġwan kapitlu 3 vers 16 jgħidilna li Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilefx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. U hekk qed naraw mela l-missier illi jagħti l-ibnu jagħtih totalment sal-mewt fuq is-salib. U għaliex? Sabiex aħna l-bnedmin jiena u int eżistijaj, aħna ma nintilfux. U allura hekk qed naraw li Ġesu qed iddaħħalna bil-wet il-mod f'dik li hija tbatija definittiva jgħidilha l-Papa, f'dik li hija tbatija vera tal-bniedem fl-aħħar mill-aħħar. Id-tbatija li jinqata' minn Alla u li jitlef il-Alla mill-ħajja tiegħu. Dan huwa l-infern li jista' jibda minn hawn u li jista' jkompli għall-aħħar isqat wara l-mewt. Però Ġesu dan kollu li rrid jeħlisna minnu. Fid-tbatija tiegħu l-mulej jrid jiftaħna l-imħabba l-aktar perfetta, għall-imħabba li tibqa' dejjem għall-glorja nipparteċipaw miha sal-eternità. U kien għalhekk li San Pawl fl-ittra tiegħu l-Galatin, kapitlu 2 vers 20, jgħid Kristu ħabbni u taħajtu għalija. L-għotja totali ta' Kristu fuq is-salib nistgħu nifhmuha biss fid-dawl tal-imħabba tiegħu lejna, però wkoll fid-dawl ta' dnub. Għaliex? Għaliex fis-sagrifiċċju tiegħu nnifsu li Ġesu joffri fuq is-salib u li aħna bħala nsara Kattoliċi niċċelebraw ta' kuljum fl-Ewkaristija b'imħabba u devozzjoni tant kbira, naraw illi dnub ġie mirbuħ b'imħabba. Għaliex? Għaliex Ġesu b'mod volontarju jaċċetta li jagħti ħajtu għalina u jgħaddi minn dik id-tbatija tiegħu b'mod innoċenti. Meta nqraw ir-rakkont tal-Passjoni, nunitaw b'mod speċjali f'Salluqa illi Pilatu għal 3 darbiet jinsisti li Ġesu kien innoċenti. Ġesu kien innoċenti iva, Ġesu kien bla dnub.
Pero tiskandalizzawx ruħkom minn dal ħajdilkom issa. Ġesu ma kienx midneb, pero Ġesu sar dnub għalina. U din mhix qed ngħidha jien di San Pawl fit-Tinittra l-Korintin kapitlu 5 vers 21. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna insiru fih ġustizzja ta' Alla. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub. Ħuti kemm jespressjoni qawwija hawnhekk naraw Ġesu kemm tassew iċċekken, kemm ħabbna, kemm tneżza, sar dak li ma kienx għall-imħabba tagħna. Sar il-le totali għal Alla l-Missier biex dik il-le tagħna jibdilha fiva tolari għal Alla l-Missier. Kemm kienet qawwija din it-tbatija ta' Ġesu u għalhekk insibu din it-tbatija tiegħu fil-Ġetsemani. Missierek ir-rida tiegħek biet minni dan il-kalċi, però mhux li rrid jien li trid int. U d-dibatija tiegħu tkun bl-lider fuq il-Golgota meta huwa hemmhekk jgħidlu Alla tiegħi